Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie inawgurat proġett ta' riġenerazzjoni tal-pjazza tal-Munxar Għawdeġ b'investiment ta' madwar €1,000,000. Ir-riġenerazzjoni ta' din il-pjazza hija ħolqa oħra importanti minn katina ta' proġetti sabiex postijiet pubbliċi isiru aktar aċċessibbli u jibdew joffru ambjent mill-isbaħ lil-lawċin u anke lill-viżitaturi. F'din il-pjazza żdiedu żoni pedonali b'pavimentar ġdid li ta' dera ġdida lill-istess pjazza. Dan il-proġett sar ukoll fl-isfond ta' diversi miri sostenibbli. Dan għaliex fl-istess proġett imbena ġibjun għal il-qoħ tal-ilma li se jkun qed jintuża sabiex b'sistema ġdida ta' irrigazzjoni jissaqqew numru ta' siġar indiġeni li tħawlu fl-istess pjazza. Dan flimkien ma' sistema ġdida ta' dawl effiċjenti li qed idawwal il-pjazza u fl-istess waqt inaqqas l-użu tal-elettriku. Is-Sindku tal-Munxar Damien Spiteri qal li dan il-proġett huwa riżultat ta' ħafna xogħol, sfidi u determinazzjoni. U għażit jgħid li grazzi għall-għajnuna finanzjarja u l-appoġġ tal-Ministeru setgħu jimplementaw dan il-proġett. Ninawguraw bi pjaċir b'sodisfazzjon wara ħafna xogħol wara ħafna sfidi qed ninawguraw l-ikbar proġett infrastrutturali li qatt kellna fil-Munxar. Proġett b'investiment ta' €1,000,000. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri tkellem dwar kif dan il-proġett qed jagħti dera ġdida liċ-ċentru tar-Raħal u qed jagħmel il-pjazza aktar aċċessibbli u bekk tista' titgawda aktar mir-residenti tal-Munxar u mill-pubbliku. U qal li l-Gvern jibqa' impenjat li l-Gżira Awċija tkompli toffri ambjent mill-isbaħ lil-Lawċin, lil-Maltin u lil-barranin li jżuruha. Dan il-proġett huwa pass ieħor sabiex jintlaħaq dan il-għan. Dan huma proġetti fil-qalba tal-irħula tagħna, proġetti li żgur ser ikunu qegħdin igawdu minnhom kemm ir-residenti ta' dan l-istess Raħal tal-Munxar kif ukoll daw kollha li jkunu qegħdin iżuruna u propju wkoll nemmen li ċ-ċentri tal-irħula mod partikolari forsi wkoll tal-irħula żgħar joffru l-aqwa esperjenzi lil daw kollha li jażlu li jqattaw ftit ġranet ġewwa l-gżira tagħna.